in maggioranza tal popolo malti gli sti li it fal ma i dubbi moti gli hanno alish it fal ma non sei fal recente taf mi sarà di ricerca fejn instab, din ir-riċerka li iktar minn 80% ta' Malta ma tixtiqx u ma triġ u ma taqbilx li l-liġi li l-koppi gay li jaddottaw tfal din liġi ma taqbilx. Sewwa, aħna bħala ċittadini Maltin f'koxjenza ffurmata nisranija li hija fil-maġġoranza tal-poplu Malti, rilevanti ovvjament issa naf li aħna Malta miftuħa u libera u kulħadd għandu l-espressjoni tal-libertà tiegħu, però aħna f'Malta nisranija, mhux Malta Musulmana, jew Malta Atea, jew Malta Buddista, jew Malta Industa, aħna Malta nisranija. Il-kuxjenza nagħna tal-maġġoranza Malta, meta jidħlu għadhaw l-affarijiet, toqrosom. Ma jaqbdux magħha. Sewwa, jiġifieri għandna kif rajna lill-onorevoli il-President li jixxaqlu lill-umuri kollha. Li anka hu ma jaqbilx għax hu stess pubblikament qudiem Malta għadu kif ġab fi xej il-liġi li ma li qed jipprovi għaddu ma rridx jifferma. Għadni kif smajtilhom stess li l-ex-President ukoll ta' Malta ħabidej lill-President Giorgia Bela għax ukoll hu jaqbel ma' deċiżjoni tiegħu. Smajna lill-isqof Kattolika jitkellem, smajna ħafna klim ieħor, però jisu hemm nies jew hemm a handful of people jgħid jaħsu rashom, jalqu għajnejhom, jgħidu widnejhom u jalqu għajnejhom u jridu jgħaddu dil-liġi, skuża l-espressjoni, bħal gaffa u għalhekk mhux sewwa għax inti għandek il-popolin ma jagħmilx. Mela mhux vera tippreżenta l-popolin. Għalhekk nitolbu mulej qadis fuq qalbiża tiegħek fuq daw il-parlamentari kollha mulej qadis biex jarfu mulej li qed imorru kontra kemm qadiża tiegħek mulej qadis u dak li ma triċint ma jagħmluhx mulej qadis. Grazzi Ġesu, grazzi li inti qed tismagħna mulej qadis. Inti qiegħek hawn mulej qadis għax inti qed tilna jien nibqa' magħhom sal-aħħar u aħna mibliin fuq il-blaka fuqek. Inti ssir tissalvatur inti l-blaka tagħna mulej. Grazzi Ġesu. Salib li huma biesu mulej għaddu. Grazzi mulej ġesulijiet, nżurhom bil-ħol, nżurhom bil-ġesulijiet, mulej iż-żerja li ġiet niżruha f'qalbhom mulej, terġa' timbed nisir qaddis ispirtu sangwi jinżel fuqhom mulej Ġesu u niddikjaw li Malta waqgħu xi ta' Ġesu ta' Nazzaret. Ġesu Kristu li bentalna l-ħaj mulej għaddu. Grazzi mulej niddikjaraw ġustizzja u dak li huwa sewwa f'għajnejk dan il-pajjiż. Ħalleluja, gloria tal-missier. Amen. Amen.